Muscat appella lill-istudenti biex jinvestu fihom infushom. Waqt żjara fl-iskola sekondarja tas-Subien ta' Verdala, Joseph Muscat kellem mal-istudenti u għedhom fiduċja sħiħa. Joseph Muscat awgura lill-istudenti kull suċċess fl-istudji u fl-irwol tagħhom fis-soċjetà tal-futur. Fil-Kolleġġ Santa Margherita f'Bormla jattendu 800 student. Il-kelliem ewlieni laburista dwar l-edukazzjoni Evarist Bartolo li kien preżenti għal din iż-żjara qal li l-prijorità ta' gvern ġdid hija li t-tfal jimxu l-qudiem għal ġid tas-soċjetà tagħna. Aħna rridu niżguraw li nagħmlu minn kollox biex it-tfal kollha jirnexxu b'edukazzjoni interessanti u b'edukazzjoni li ttihom il-ħiliet biex il-qudiem isiru ċittadini tajbin, isiru ċittadini attivi, ikollhom ix-xogħol ikunu jistgħu jgħixu lilhom u lill-familji tagħhom. Joseph Muscat ġie mdawwar mal-kulleġġ fejn spikkat eżibizzjoni li jagħmlu l-istudenti nfushom dwar it-tliet tibliet. Is-surmas tal-iskola Ray Vella ddeskriva tliet tibliet bħala l-bennina tal-kultura Maltija. L-eżibizzjoni tinkludi temi sinonimi ma' tliet tibliet tal-kottonera, spikkat dajsa tar-regatta, tradizzjoni li darbtejn fis-sena tant toħloq pika u eċitament fost in-nies ta' tliet tibliet. Fl-eżibizzjoni hemm informazzjoni fuq personaġġi bħal Domingo Mintoff, Paolo Boffa, Ugo Mifsud Bonici u l-Kardinal Monsignor Prospero Grek illi l-koll ħarġu mill-libliet tal-kottonera. Fit-tmiem iż-żjara l-mexxej laburista Joseph Muscat ippreżenta numru ta' kotba fosthom ta' awturi kbar bħal Franz Sammutu, Carmenu Vassallo biex jitqiegħdu fil-librerija tal-iskola għall-użu tal-istudenti.